B'investiment ta' 45,000 euro mill-fondi Norveġiżi, il-Kunsill Lokali tal-Isla nieda il-proġett bl-isem ta' Promoting Social Inclusion in Isla. L-an ta' dan il-proġett huwa li jippromovi l-inklużjoni soċjali fil-lokalità. Dan se jsir permezz ta' taħriġ kemm għall-anzjani kif ukoll għat-tfal u żgħażagħ li se jkun qed jinkludi suġġetti bħas-snajja, is-saħħa u l-informatika. Is-Sindku tal-Isla Clive Police spjega kif il-Kunsill Lokali se jixtri tagħmir bħal stairlift biex jagħmel il-Kunsill aċċessibbli u joffri anke internet b'xejn lil dawk li se jużaw is-servizzi mill-Kunsill. Apparti minn hekk, ħadna ħsieb iż-żgħażagħ biex kulħadd jaf illum it-tfal tagħna jaqraw ktieb imma aktar fuq il-midja soċjali, ħadna ħsieb ninvestu fil-librerija set VRs biex ikunu aktar moderni u nħeġġu l-istudenti Sengiljani u iż-żgħażagħ jużaw aktar il-librerija. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-proġett kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Chris Bonnet li qal li permezz tal-fondi Norveġiżi aktar kunsilli lokali qed itejbu l-lokalitajiet tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali, Alison Zerafa Civelli, ikkummentat dwar kif dan il-proġett mill-Kunsill Lokali sa jgħin biex itejbu il-ħiliet tan-nies tal-Isla.